memorja tifkira, identità u umanità. Qabel ma ġejt il-qudiesa kont qed nitkellem ma' Joe Farrugia li huwa delegat tal-Isqof għall-Lajċi anke biex naraw ftit kif aħna sejrin hawnhekk biex inkoraġġina tax-xogħol li qed nagħmlu, grazzi lill-Alla anke tal-apprezzament. U kellna ħin qogħdu nitkellmu xi tfisser il-ġurnata tal-lum. Xi tfisser il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Naseb tiftakru kif kullu kena il-praċet, konna nagħmlu l-proċessjoni, lebit tfal, kollha libsin abjad, jitfaw il-fjuri. Din is-sena ma stajniex nagħmluha. Imma għaliex jiena mill-festi kollha li jiena għalija personali narhom li jagħmlu l-sens kbir għalija personali hija il-festa tal-lum. Il-ġisem u d-dem ta' Ġesu. Xi tfisser dan? Ifisser illi meta s-saċerdot jaqbad din l-ostja, bħalissa din biex konsagrata, hija ostja magħmula bit-tqiq u mill-ilma. Meta konna żgħar, konna mmorru għand il-mużew niftakar raħal ġdid, konna nitolbuhom l-osti u noqogħdu nikluhom din hija ostja u minn barra ħatibqa' l-istess xejn, ħatibqa' l-istess kulur, ħatibqa' l-istess toma, meta Ġesu il-Qassis jgħid dan hu ġismi u dan hu demmi, din l-ostja titbiddel fil-ġisem u d-dem ta' Ġesu. Xi jfisser dan? Ifisser illi l-Ewkaristija hija l-ewwel nett realtà għax hija l-ġisem u d-dem ta' Ġesu. Anzi Ġesu llum jgħidilna jekk intom ma tiklux minn dal-ġisem ħatmutu. Għax bħalma l-ħajja għandna bżonn niklu u nissaħħu qed naraw ħut minnkom għandhom erba' tmassils mhux ħażin hawnhekk. Dak is-saħħa li għandek ġejja mill-ikel li tiekol. Min jaf kemm hawn ommijiet hawnhekk illi jgħiduli it-tifel inkwetat fuq it-tifel għax mhuwiex jiekol. Inti tiekol, Danilo. Inti tiekol, tħobb tiekol. Ma tħobbx tiekol. Wara għalfejn tiekol. Biex tkun b'saħħtek. Mhux veru tkun b'saħħtek. Hekk ukoll l-Ewkaristija, bħalma l-ġisem tagħna għandu il-bżonn li jiekol, hawn minn minnkom ikol tiġiġ u fnik u ma nafx xiex, biex tissaħħaħ, hekk ukoll ir-ruħ tagħna għandha bżonn li tissaħħaħ. U x'inhu dan l-ikel tar-ruħ hija l-Ewkaristija. Jiena nemmen li din l-ostja issir il-ġisem u d-dem ta' Ġesu mhux għax jekk imur fil-laboratorju u neżamina qabel il-konsagrazzjoni u wara l-konsagrazzjoni ħanara xi differenza. Le, ħatibqa' l-istess. Imma jiena nemmen li din l-ostja issir il-ġisem u d-dem ta' Ġesu għax nemmen fil-kelma ta' Ġesu, għax nafdaħ. U Ġesu għal dan hu ġismi u dan hu demmi. Għaliex għax jiena meta nagħmel xi affarijiet nieħu gost. Ngħid l-ewwel darba li kont ma' dik il-persuna. Jew meta mmorru niklu f'ristorant ikun ġdid hekk, jibqa' jfakkarni f'dawk in-nies li mmur nikol magħhom. Huma memorji li tibni fil-familja tiegħek. Mingħajr memorja ma jkunx hemm identità. Identità dik li jien, dak li jien. Il-memorji li jkollna ta' Ġesu hija l-identità tiegħi ta' nisrani. Allura, xi tfisser meta Ġesu jgħid jekk intom tirċivuni jiena nsir ħaġa waħda magħkom u jien u l-missier ħaġa waħda flimkien, allura ssiru wkoll ħaġa waħda ma' Trinità permezz tal-Ewkaristija.
Għalli kemm importanti ta' għax meta inti tiekol xi ħaġa għax inti kbir, il-kbir, dak li tiekol jitbiddel, jittrasforma ruħu fil-ġisem tiegħek, f'idejk, f'idnejk, fl-organi tiegħek. Meta nirċievi lil Ġesu, Ġesu huwa ikbar minni, allura huwa jbiddilni fil-ġisem quddiem tiegħu. Allura llum qed nagħmlu din memorja u nixtieq insaqsikom min hu dan li jirċievi l-Ewkaristija. Jekk kemm il-darba ngħidu jien ma mhux nitqarbenta għax minix dan li nirċievi l-Ewkaristija, qed ma smajtu min jgħidha. U jgħid pereżempju jien inni ma nqerr u inni ma nitqarben, indaħħal li mort il-Knisja kien 5-6 xhur ilu. Intom tafu illi l-Arċisqof raġatenna, diġà qalu, ma raġatenna illi l-obbligu tal-qudies il-ħadd u l-festi għalissa u sospiż. X'mintix obbligat, jekk tista' ejja ħadd gost li intom ġejtu għaw, ħriġtu mid-dar u ġejtu u ħadd titqarblu. Imma essaġġ m'hemmx obbligu jekk inti ma tiflax, jekk inti anzjana, jekk inti qiegħed vulnerabbli, ċara di, x'ma nivvintawx nivvit. Right? Xi tfisser li nista' nitqarben? L-ewwel li nevita idnub il-mejjed. Ma jfissirx li ma nisbaljax jew li ma naqax, però meta naqa' u nisbalja li huwa uman li nagħmel hekk, uman li nisbalja, uman li nerġa' nidneb, nerġa' nibda. Dak hu l-imħabba ta' Alla. Jiena rrid nersaq lejn it-tqarbin b'din ix-xewqa li mmur inqerr u nitqarben. Barra minn dan, l-Ewkaristija x'tagħmel, tom qatt qrajtu waħdi Prophet ta' Ġehan Gibral, għandu poeżija sabiħa fejn jgħid ix-xmara meta timxi tinżel fil-baħar fl-oċean u titħallat miegħu, titħallat mal-oċean. Hekk ukoll aħna meta Ġesu jiġi fina nitħalltu miegħu, nsiru ħaġa waħda miegħu. Inti meta timxi bħala Ġesu. U pereżempju intom tafu nies, naħseb anke wħud minna ġieli jagħmlu għadi, u marru taw id-demm għall-oħrajn. Huwa mod kif tgħaddi l-ħajja il-min għandu bżonn id-demm tiegħek. Hekk hija l-Ewkaristija, hija tkun donor tal-imħabba tagħha għan-nies li tiltaqa' magħhom. Imma di bħal meta mara tkun se twellet tarbija, ħafna minnkom huma għandkom it-tfal hawnhekk, għal 9 xhur sħaħ dak tifel kien jgħix minn fuqek. Mhux vera? Kien jgħix int kont issostnih, inti kieku ma kontx int m'hemmx it-tifel tiegħek. Hekk ukoll l-Ewkaristija illi inti s-sosten ta' min qed tiltaqa' miegħu. Però x'jagħmel dak li jgħidilna nippreferi ma titqarbinx għalissa. Fil-Facebook Xajra Church li grazzi talla dawn il-ġimgħat minn numru kemm tela? 250 f'xahar wieħed, 250 views fix-Xajra Church. Meta intom titlu Facebook Xajra Church, barra li tkunu tafu x'qed jiġri hawnhekk, tkunu tafu wkoll. Ippostjajt il-bieraħ jidhirli iċ-ċajta li qal il-Papa Franġesku dwar in-nies li jgħidu fuq in-nies l-oħra. U veru tad-daħq. Għax il-Papa qal ħobb iċ-ċajta dal-Papa u qal kien hemm waħda li tiġi l-Knisja.
U di kienet toqgħod eżatt faċċata tal-artal. Rajtu Anton, rajtaha. U kienet toqgħod faċċata tal-Knisja. U di kienet tara l-qassis, ġifieri, jqaddes il-quddies, jitqarben it-tabernaklu. U wara kienet tmur il-quddies, tmur fir-raħal u tibda tgħid fuq dak, fuq l-ieħor, kontra dak u kontra l-ieħor, tissemina l-velenu kull fejn tmur, u mbagħad tmur titqarben. U mardet dil-imbirka, mardet. U marret int il-kappellan, għaltlu ħares, għaltlu jiena ma niflax ta', għaltlu important, tiġi tqarbinni d-dar. Alla ħanajdlek, Sinjura, Alla inti toqgħod eżatt faċċata tal-Knisja. U għandek il-sienek tant twil u tant jilħaq in-nies illi tista' mill-fejn qiegħda mid-dar tiegħek stess titqarben fejn hemm il-qassis. U l-Papa jkompli din ma kontx nafa li jgħidlek min joqgħod jgħid fuq in-nies ikun bħal terrorist. Terrorist. U l-Papa jgħid tkun terrorist, għax terrorist jiġi jkellmek, mbagħad ikollu l-armi u joqtlok. U joqtlok. Hekk nagħmlu meta noqogħdu npaċċu fuq in-nies. X'imdejjed anke jien taġi li ngħid fuq in-nies, anke jien. U x'imdejjed nibda bit-tajjeb, ma dejjem isib xi ħaġa. Imma kemm hu bravo, kemm hu tajjeb, kemm hu imma. U jekk ma sib xejn imma fuq dik il-persuna ngħid fuq ommu, missieru, nannu, l-bużna dak taf kellu l-bużbuż nannu tiegħu kien il-ħabs. Il-mara li tagħmel. Inti l-sina kif qed tużaħ? Kif qed tużaħ? Qed tużaħ biex ixxerret bħal San Franġisk fejn hemm il-mibeda insib il-paċi, fejn hemm il-ġlied insib nagħti slim, fejn hemm minhom dejja intih il-ferħ, jew il-sini itaqtaq u jiflet il-komunità. Ixtikom tirriflettu fuq għadi. Għax imbagħad, naturalment, dawn in-nies li ma tantx jiġu fil-Knisja għandhom raġun li jgħidu li proset fadal Colin Hay. Inti toqgħod tibla l-osti, dik l-espressjoni li nużaw, imma mbagħad il-sienek jaqret in-nies. Ikollu raġun. Ikolla raġun. Għax id-dinjità li nitqarben ifisser li Ġesu ġiġa fija ma li rrid. La Ġesu qiegħed fija, rrid nara kulħadd kemm jista' jkun f'dawl pożittiv. Ma jfissirx li ma narax id-nubit tiegħi u taħti ieħor imma li naċċettom, illi ngħaddirhom. Għax kulħadd ikun għaddej minn żminijiet diffiċli tiegħu. Flimkien jew nagħmlu t-talba tal-fidili, mulej nixtieq nitlob għal dawk illi jixtiequ jiġu l-quddies imma xi raġuni oħra ma jistgħux, dawk li qed jibżgħu li qegħdin id-dar biex il-mulej jagħtihom is-saħħa li għandhom bżonn nitolbu. Biex nitlob għal Ernest illi ma jiflaħx ħafna u nixtiequ li nitolbu għalih biex il-mulej jagħtih is-saħħa nitolbu. Biex nitlob għal dawk fil-komunità tagħna u hekk, speċjalment ix-xajra, għal dawk li għaddejjem minn żmien diffiċli, li qed jibżgħu, qed jaqtaw qalbhom, qed tiġihom it-tentazzjoni li jħallu kollox u ma jgħinux iżjed. Biex il-mulej jagħtina s-saħħa ħalli narfu x'nirida tiegħu għalina, nitolbu. Fis-silenzju jew nitolbu għal xi bżonn personali tagħna. Bi Kristus Sidna